tasbu bis-swit il-qronfon kif tbatti x-xemx sajfija. Inselmulkom u nilqawkom għal-episodju ieħor mis-sensiela ta' etimoloġija. Il-programm fejn nozzu f'nisel il-kliem biex nifhmu aħjar l-istorja tiegħu. Illum għandna programm ieħor interessanti fejn se jħodna dawra tajba ma' Malta. U wara naqsmu l-fliegu u nitilgħu Għawdex fl-inħawi ta' Kerċem u San Lawrenz. Fl-ewwel parti tal-programm, Ilona Xiberras se tkellimna dwar ir-rabta mielħa bejn il-Mellieħa u s-Salina. Waqt li fit-tieni parti tal-programm, Simon Salafja se joħodna sal-għolja tal-Mindbin f'Għawdex u jfellel sew it-toponimu biex jasal għall-etimoloġija tiegħu. Ejjew nibdew l-ewwel bil-Mellieħa. Min jaf kemm il-darba morna Sem u tpaxxejna bl-aktar bajja ramlija f'Malta, il-bajja tal-Mellieħa, jew bil-Prajjiet, dik li bl-Ingliż hija magħrufa bħala Popeyes Village. Postijiet oħra ta' interess f'dan ir-raħal, bla dubju, huma t-Torri l-Aħmar, Ras il-Qammieħ, is-Santwarju tal-Madonna tal-Mellieħa u l-Palazz ta' Selmun. Infatti, il-villaġġi ta' Selmun u tal-Manikata wkoll jaqgħu taħt il-ġurisdizzjoni tal-Mellieħa. Il-Mellieħa għandu storja antikissima u saħansitra naħsbu li 3000 sena qabel Kristu kienet abitata fi żmien il-perjodu Neolitiku. Dan nafuh bis-saħħa ta' diversi fdalijiet megalitiċi li nstabu. Ngħidu aħna t-Tempju ta' Arzejtuna u diversi erin u oqbra li fihom instabu biċċiet tal-fuħħar. Fi żmien l-okkupazzjoni Rumana u Biżantina, in-nies kienu jgħixu fl-erin li jħarsu lejn il-widien tal-Mellieħa. Kienu jħadmu l-ħamrija msaqqija bl-ilmaġieri u jidfnu l-mejtin tagħhom f'oqbra mqaxra fil-blat. Fi żminijiet medjevali u matul il-perjodu Għarbi, kollox kien abbandonat minħabba l-attakki kontinwi mill-kursari Musulmani. Fi żmien l-Ordni ta' San Ġwan, is-Santwarju tal-Madonna fil-Mellieħa kien wieħed mill-aktar postijiet meqjum fil-Gżira. Huwa dokumentat li diversi nies importanti bħal Grammastri, Rejiet u Isqefijiet kienu żaru dan is-santwarju. Min-naħa l-oħra, is-Salina huwa villaġġ f'Malta magħruf għas-Salini tal-Melħ. U meta toqgħod taħseb ftit, jaf tasal faċilment ta' relazzjoni li hemm mal-isem Mellieħa. Però biex niskopru aktar dwar dan, inħeġġiġkom tisimgħu lil Ilona Xiberras. Tlaqna. Kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda Nitkellmu fuq żewġ postijiet, il-Mellieħa u s-Salina, li ġeografikament huma daqsxejn imbedin, iżda minn band oħra tewmin. Bħalma tafu l-Mellieħa huwa villaġġ fit-tramuntana ta' Malta li jokkupa l-peniżola l ħafna drabi nsejħula d-Demp il-Ħuta minħabba l-forma tagħha. Ma minn fejn ġiet din il-kelma Mellieħa? Mellieħa ġiet mill-kelma Griega melleka li tfisser qasel u tirreferi għall-industrija li kienet f'dik il-part tal-pajjiż. Possibilità oħra imma hija x-xebb tagħha mal-kelma Arbija melħ, minħabba li probabbilment fil-Medjuevu jew qabel kien inġabar il-melħ mis-salini li kien hemm mal-kosta. Anke jekk tuħu il-tliet konsonanti dominanti fil-kelma Mellieħa għandek il-m, l u h li evidentament juru li l-melħ huwa parti intrinsiku mill-kelma Mellieħa. Allura dan ifisser il-post tas-Salina u l-Mellieħa għandhom l-istess tifsira. Tantu hekk li fid-dizzjonarju ta' Ġużè Aquilina il-kelma Mellieħa hija mfissra bħala Salini li tfisser salt pans. Jiġifieri jekk naraw imbagħad l-etimoloġija tal-kelma Salina, din id-darba nirrealizzaw li ġejja mit-Taljan. U fil-lingwa Taljana inċidentalment jużaw l-istess kelma li aħna ħadna minn għandhom. Tajb ifakru wkoll imma li l-kelma Salini għandha l-kelma Salifija li tfisser melħ bit-Taljan. U għalhekk mhijiex kombinazzjoni li s-Salini li bl-Ingliż huma salt pans huma dawk il-kwadri mħaffrin fil-blat li fihom jinġema l-ilma baħar jinxef u jsir melħ. Kif tbatti x-xemx sajfija daqet moda Wara li qtajna l-kurzita bejn ir-rabta li nsibu bejn il-Mellieħa u s-Salina, it-tieni rokna se toħodna f'Għawdex, propju fl-għolja tal-Mindbin li tinsab fl-inħawi ta' Kerċem u San Lawrenz, bejn l-għolja ta' Dbiġi u Għar Ilma. Għal min bħali jħobb il-grammatika u l-etimoloġija tal-kliem, se joxa wara l-informazzjoni li se jisma'. Ta' dan, nirringrazzjaw bil-qudiem lil Simon Salafja li qasam magħna dan it-tarif.
Biex tifhmu aħjar din ir-rokna, ippermettu li nfakkarkom ftit x'inhu l-attim tenni u x'jista' juri n-nom mimmat fil-Malti. L-attim tenni juri tnejn jew par. Ngħidu aħna saqajn, ġwinħajn, mingbejn, idejn u l-bqija. Kif tistgħu tosservaw, jispiċċaw bit-truf ejn jew għajn. Minnaħa l-oħra, karatteristiċi importanti tan-nom mimmat li għandhom bżonn għal din ir-rokna huma dawk li juri post jew ġabra ta' affarijiet. Ngħidu aħna il-post fejn ikun hemm ħafna żibel huwa l-miżbla, jew il-post fejn jitrabbew ix-xtieli huwa l-mixtla, waqt li post rinomat għall-imtiena huwa l-mintna. Biex nifhmu t-toponimu minn dbin, irridu nżewġu din il-forma tan-nom mimmat u naqdu wieħed mit-truf tal-attim tenni miegħu. Iżda biex ma niżvelax wisq, inħallikom f'idejn tajba ta' Simon Salafja biex jitkellem dwar l-etimoloġija ta' din il-kelma. Kif tbatti ix-xemx sajfija daqet mota Il-kelma li ħanaraw illum hija kelma daqsxejn unika. Huwa post fawdex jgħidulu il-mindbin jew il-mendbin minn sorsi orali jiena ġieli sibta wkoll ġieli qalwili anka dokumentata il-menġbin. Ġieli b'mod iktar leġġer sibta dokumentata il-midinbin. U din nistqar li hija kelma li lili ħawditni mhux ħażin biex insib l-etimoloġija tagħha. Ħanaraw fejn qiegħda din fejn jinsab dan il-post. Dan il-post jinsab l-iktar ħanejdu hekk fin-naħa ta' bej Kerċem u San Lawrent Sawdex, bej ta' Kerċem u San Lawrent Sawdex, u qiegħed eżatt bejn żewġ għoljiet dik li hija l-għolja ta' Dbiġi li huwa l-iktar post għoli Għawdex u l-għolja l-oħra li hija ta' Għar Ilma. Issa minn fejn ġejja l-kelma mendbin. Mela, l-ewwel ħaġa li nixtieq ngħid huwa illi l-etimoloġija tagħha hija mintbin bit-te. Issa mintbin ġejja minn nom mimmat illi huwa mintba. Biex nifhmu eżatt x'inhu nom mimmat, nistgħu ngħidu illi għandna pereżempju xitel u minnu noħorġu mixtla. Għandna siġar u noħorġu mażġar. Imma għandna wkoll verbi. Ħanejt eżempju ieħor għandna l-verb niten jew jinten u hemm post li mqabba li għandu l-istess forma li huwa il-mentna jew il-mintna fejn il-katakombi. Mela, il-verb illi ħireġ minn mintba huwa il-verb natab. Natab huwa verb illi ma tantx huwa komuni, illi huwa verb illi jintuża jafuh minn kien jagħmel il-fuħħar meta kien jipprova b'subajh il-kbir jipprova jifforma il-bem jgħidulu, jipprova jifforma qisu meta jifforma l-fuħħar jifforma qisha l-ponta. U allura mintba hija bażikament għolja. U Għawdex huwa mimli minn dawn il-mintbiet. Ġifieri mintba huwa singular u mintbiet huwa plural. Nistqar allura kif minn fejn ġiet il-kelma mintbin. L-iktar ħiel illi sibt huwa mid-dizzjonarju ta' Serracino Nglot, il-Miklem Malti, li meta jispjega Għar Ilma jgħid illi Għar Ilma jorbot ħelu ma' l-għolja l-oħra li hija ta' Dbiġi ma' ġembu bil-wilġa tal-mintbin. U allura mintbin hija l-forma dialettali ta' mintbejn li huwa l-forma tal-bħal manna għajn, għajnejn, għandna koxxa, kuxtejn, biċċa, biċċtejn. Huwa dak li jgħidulu l-attim tenni fil-Malti. Mela mintba hija waħda, mintbejn hija tnejn għax hemm żewġ għoljiet, waħda ħlej l-oħra, u l-forma dialettali hija mintbin. U bekk ħriġna din it-tifsira tal-kelma mintbin illi hija waħda mill-ftit toponimi li tinsab fil-Malti fl-attim tenni. Nistqar illi toponimi fl-attim tenni fil-Malti huma rari ħafna, jien sissa din nista' ngħid illi hija l-uniku post f'Malta li jinsab fl-attim tenni.
jasbu